Lan tal-konferenza organizzata mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA telqet mill-isfond tar-riformi li huma mistennija fis-settur tal-kostruzzjoni u kif ma dawn jiġu implementati metodi ta' kif il-prattiċi tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol jitjiebu u jogħla l-livell tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA, Dr. Josiane Cutajar, qalet li kienet tinħass il-ħtieġa ta' dialogu bejn l-entitajiet konċernati u dan tiġdu l-attendenza numeruża illi kien hemm mal din il-konferenza. L-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol temmen li tista' tasal biss biex tolli l-livell billi taħdem b'kollaborazzjoni mal-imsieħba tagħha f'dan il-qasam. U għalhekk kellna dan is-seminar wara l-proċess tal-konsultazzjoni pubblika, seminar li diskussjonijiet attivi naslu sabiex niformulaw it-triq il-qudiem għat-titjib fis-settur. Il-Ministru għall-Ġustizzja u s-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard għal il-Gvern alloka żieda fil-budget finanzjarju għal din is-sena lill-awtorità u li dan l-investiment huwa maħsub biex l-OHSA tkun mamra b'riżorsi addizzjonali biex issostni operat aktar effiċjenti u effettiv. F'dan il-kuntest issa huwa mistenni li sas-sajf li ġej tidħol fis-seħħ liġi ġdida tal-OHSA illi tirriforma l-aspett tas-saħħa u s-sigurtà. Anke l-Gvern qed jimpenja ruħu li fi żmien li ġej jressaq liġi li se tkun qiegħda twettaq u tagħmel id-differenza f'dan is-settur b'tali mod li jkollna qafas regolatorju li jirrifletti l-eżiġenzi tal-lum. Il-Ministru Attard qal ukoll li għaddejja ħidma biex jiġu ngaġġati uffiċjali addizzjonali fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol biex tissaħħaħ il-funzjoni regolatorja tal-OHSA. Il-Ministru Attard saħaq ukoll dwar il-ħtieġa ta' proċess ta' kontinwità fit-taħriġ li huwa fundamentali biex persuna tibqa' titqies bħala persuna kompetenti.